Il-preżenza tagħna madwar il-fdalijiet mortali tal-Papa f'dan it-tempju dedikat lill-Alla taħt it-titlu ta' San Bastian Martri huwa ta' rispett iżda wkoll ta' fidi f'Ġesu. Kif dan il-kliem li l-Arċisqof Charles Scicluna beda l-omelija tal-aħħar tislima lil missieru Emanuel illi miet nhar il-ħamis li għadda fl-età ta' 85 sena. Omelija li matula l-Arċisqof irringrazzja lill-Alla f'isem il-familja tiegħu għall-missieru għaliex qal li grazzi għalih qarreb lill-familja lejn Alla. Nirringrazzjawk mulej tal-li inti tarrafna lilek innifsek ta' missierna Leli il-Mastru Daxxa minħal-qorba. Li bl-imħabba tiegħu li naraġ sabiħ tal-imħabba tiegħek għalina. Bis-sena u l-bżulja tiegħu fuq kollox bil-fidi sempliċi u soda tiegħu li naħa mingħand in-nanna Nina u n-nannu Karlu qarribna lejn ibnek l-Emanuel, il-Mastru Daxxa ta' Nazaret, is-Salvatur tad-dinja. Nirringrazzjawk mulej tal-li wissejtna kemm id-darba permezz tal-id soda tal-Papa. U llum ukoll twissina u tedukana bil-mewt tiegħu. Monsignor Scicluna kompla li mit-telfa ta' missieru joħorġu 3 punti ewlenin it-twemmini li missieru sejqu mal-ħajja aħjar qrib Ġesu li permezz tiegħu għaraf lil missier tas-sema u li fl-aħħar mill-aħħar nitfarġu fl-Ispirtu Santu. Għal-funeral attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca u Presidenti Emeriti il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, ambaxxaturi u wkoll mexxejja reliġjużi differenti, inkluż l-Imam Mohammed El Sadi, dan fil-preżenza ta' ammont qawwi ta' qassisin kif ukoll l-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona u l-Isqof ta' Għawdex Mario Grech.